Il-President tal-Għażin Nazzjonalista taż-Żurrieq huwa l-kandidat nazzjonalista il-Perit Tony Bezzina. Il-Perit Bezzina jaħdem mal-Ministru George Pulicino. Fl-aħħar ġimgħat kien hemm bżonn li jsir xogħol ta' tibjid fil-Għażin Nazzjonalista taż-Żurrieq. Il-Perit Bezzina talab lill-eks Kunsillier Nazzjonalista Joseph Borda biex bħala foreman jibgħat tliet ħaddiema jisbaw dan il-Għażin. Dawn il-ħaddiema ħallew il-post tax-xogħol fejn kienu qed jaħdmu għal ħabta ta' nofsinhar u marru l-Għażin bil-van tax-xogħol mikri mill-Gvern. Il-ħaddiema damu jagħmlu x-xogħol ta' tibjid għal madwar satejn u kif lestew marru lura lejn ix-xogħol tagħhom tal-Gvern bl-istess van. Dan jikkonferma li dan ix-xogħol kien parti mill-ġurnata tax-xogħol tagħhom. Ftit jiem wara li din l-istorja ħarġet fil-pubbliku, il-Perit Bezzina ħejja dikjarazzjoni u talab lil ħaddiema involuti biex jiffirmawha u jgħidu li x-xogħol sar fil-ħin liberu tagħhom u mhux waqt il-ħin tax-xogħol mal-Gvern. Imbagħad ħadhom waqt il-ħin tax-xogħol għand notar f'Belt is-Sebħ biex jagħmlu wkoll dan forma ta' affidavit. Fil-jiem li għaddew One News xtaq jistaqsi lil Tony Bezzina dwar dan il-każ, iżda l-Perit Bezzina, akkumpanjat minn neputi tal-Prim Ministru Lorenz Gonzi, Alexis Khallus, ħarab għal kollox mill-mistoqsijiet tagħna. Tkellmek xi ħadd mill-Partit Nazzjonalista? Nitkellmu wara. Il-Perit Tony Bezzina huwa l-kandidat favorit tal-Prim Ministru fuq il-5 distret u qed ikun imbuttat b'kull mezz mill-Partit Nazzjonalista bħala l-kandidat leali lejn Lorenz Gonzi.